Giuseppi ta' Nazaret, raġel ta' ħafna ħolm, imma b'saqajh mal-art. Giuseppi ħolom ħafna. Giuseppi ħolom li jirbaħ lil Marija u jiżżewwiġha. Ħolom ħajja sempliċi, jaħdem is-sena, jgħajjex il-familja bħal ħafna oħrajn ta' żmienu. U Alla rnexxielu jinqeda b'dan il-ħolm, b'dawn ix-xewqat, ambizzjonijiet, tamiet biex jiżra ż-żerriegħa tiegħu. L-iva ta' Giuseppi, għarrida ta' Alla, bħal dik ta' Marija, kienet ukoll liva biex jitwettaq il-pjan ta' salvazzjoni. Kull bniedem huwa msejjaħ għall-vokazzjoni. Alla isejjaħ u isejjaħ lil kull bniedem. Għalhekk vokazzjoni li tfisser sejħa tiġi għal kull bniedem mingħand Alla. Aħna fil-ħajja jkollna ħafna ħolm, jkollna ħafna xewqat li ikunu tajbin. Dirdu naraw huwa illi il-ħolm tagħna ikun imbagħad jaqbel mal-ħolm jew il-ħolma ta' Alla għalina, dik hija l-vokazzjoni, il-ħolma ta' Alla għalina. Ġifieri dak li Alla jixtieq minna fil-ħajja għax hu l-aħjar għalina. U għalhekk kull bniedem ikollu vokazzjoni għaw tant vokazzjoni differenti li jitlob minna Alla u li jkunna bħal San Giusepp dik id-disponibilità illi narfu is-sejħa li qed jagħmel Alla fil-każ ta' San Giusepp biex ikun missier putattiv, jiġifieri li jieħu ħsieb Ġesu, anke jekk ma kienx il-missier naturali tiegħu, u inwieġbu bl-istess ġenerożità li wieġeb San Giusepp għal din is-sejħa li għamlilna Alla. Hemmhekk f'ħajjitna nkunu tassew fil-paċi u nafu li mixjin fit-triq iżgura. Li kun li trid inti ta' Ġesu kienet imnisla fih sa minn xkunitu. Int, jien, illum lesti nifqu, nisimgħu, noħolmu, nobdu